Mill-lejla jirritorna fuq l-iskins ta' televizzjoni il-programm minn imissu. Il-programm satiriku u li nistad bissima fuq fom ħafna nis se jkun qed ixxandar kull nhar ta' ġimgħa fil-għaxija. Huwa news ħall-kumment ta' Carlos De Battista u qed minlimħuh wara l-programm fejn qasam magħna ħsieb wara din is-sensiela. Il-format jixbaħ ħafna l-istil li kellna qabel, però żidna l-atturi, żidna wkoll il-kittieba, għandna s-set kibber. Bħala programm kibber bħala programm. L-istil tal-humor għadu l-istess imma naħseb daqsxejn iktar interessanti, iktar spint. F'sensiela se jirritornaw il-karattri magħrufin bħal Carmelo Arancini, il-Life u l-Hospital Expressions fost oħrajn. Dawn tal-aħħar kull ġimgħa jduqqu kanzunetta differenti. Kull ġimgħa l-programm jara personalità magħrufa man-nies li tkun mistiedna fil-programm fejn kif ngħidu bil-Malti jibdew jinkixfu l-borom. L-ewwel mistiedna f'din is-sensiela se tkun l-attriċi Cassandra Spiteri. Min-naħa tiegħu, Carlos spiega li wara s-suċċess tal-edizzjonijiet passati ta' dan il-programm, l-sfida kienet li l-produzzjoni titla' l-livell l-ogħla. L-sfida kienet bażikament biex terġa' inti dejjem tipprova tagħmel aħjar minn li għamilna qabel u naħseb li d-darba vera rnexxielna nagħmlu xi ħaġa interessanti u speċjali. Jiena onestament vera I'm looking forward biex nisma' r-reazzjoni tan-nies. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.